Fil-gażin nazzjonalista ta' raħal ġdid, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil reġa' d-defend tal-konsulenzi li ħadet il-kumpanija Europa Research and Consultants Limited. Fuq in-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istess ħin li ma qalx għaliex ma ddikjaraġ dawn il-flus fid-dikjarazzjoni tal-interessi tal-Parlament Ewropew iddeskriva li lu nnifsu bħala onest. Li mhijiex xi ħaġa normali din, għaliex wieħed jistenna li oppożizzjoni f'pajjiż demokratiku tikkritika gvern jattakka kontinwament lill-oppożizzjoni f'pajjiż demokratiku hija xi ħaġa stramba. Donnom il-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed iniqisom ħafna. Intant Simon Busuttil li kritikaw koll il-gvern għal fatt li si appella minn permess biex fil-Freeport isir xogħol ta' manutenzjoni fuq rikkiet taż-żejt għall-sena. Simon Busuttil li kritikaw koll l-investiment ta' 320 miljun euro f'Enea Malta, korporazzjoni li kienet fi stad diżastrus u kellha dejn ta' 800 miljun euro. B'reazzjoni għal dan id-diskors, il-Partit Laburista għal li Busuttil reġa' ma ta' ebda spjegazzjoni għaliex il-gvern preċedenti ħafer kumpens ta' 800,000 euro li kellu jingħata lill-komunità ta' Birżebbuġa biex jagħmel tajjeb għall-estensjoni tal-Freeport. Il-Partit Laburista rrefera l-appell tal-gvern mill-permess lill-Freeport fl-aħħar jiem u fakkar l-rappreżentant tal-Prim Ministru fuq il-bord tal-MEPA ivvota mal-ewwel kontra. Kompla jingħad li bir-referenza tiegħu għal x'messu għamel il-Prim Ministru qabel ittieħdet id-deċiżjoni tal-MEPA, Simon Busuttil qed sempliċement juri li m'għandux idea dwar il-liġi tal-ippjanar.